se nibqgħu insostnu l-politika tagħna li ninċentivaw ix-xogħol. Għalhekk se nerġgħu innaqsu t-taxxi. Lan tagħna hu li l-familji jkollhom aktar flus f'idejhom. Hekk ukoll biex ikunu jistgħu jgħixu aħjar. Se nwassaw it-tax bands fuq id-dħul. Miżura li qed nistmaw li se tħalli minn tal-anqas 255 euro aktar fis-sena fil-bwiet tal-ħaddiema u tas-self-employed sa massimu ta' 365 euro bejn ifrankar ta' taxxa fuq il-qlieħ u rifużjoni. Jiġifieri medja ta' 300 euro aktar fis-sena fil-but ta' kull ħaddiem u self-employed fis-sena. B'hekk permezz ta' dan it-twessieħ tat-tax bands qed nikkalkulaw li se nagħtu 66 miljun euro fis-sena lill-familji u lis-self-employed. Fl-aħħar snin ħallejna ħafna fil-bwiet tagħkom. B'dawn il-miżuri se nħallulkom ħafna iżjed. B'din il-proposta ifisser illi l-ġenituri mhumiex se jħallsu ebda taxxa fuq l-inkam sal-ewwel 12,200 euro fis-sena ta' dħul tagħhom. Jiġifieri l-ewwel 1,000 euro ta' qlieħ ta' kull xahar mhux se jkun hemm ebda taxxa fuq il-qlieħ dwarhom. Fil-leġislatura li jmiss għalhekk kommessi li nkomplu nsaħħu it-tax refund u qegħdin għal darb'oħra nagħmlu impenn ma' dawk bi qlieħ medju u anqas li huma wkoll se jkunu qegħdin jirċievu it-tax refund. B'dan is-sosten se nkunu qegħdin inħallu 24 miljun euro oħra fis-sena fil-bwiet tan-nies. B'kollox qed nitkellmu fuq 90 miljun euro fil-bwiet tal-familji tagħna. Dawn huma miżuri illi jiżdiedu ma' dawk li diġà bdejna sa din is-sena stess meta naqqasna t-taxxa fuq l-overtime kif ukoll fuq il-part-time work.